Ftit aktar minn ġimgħa ilu grupp ta' kmamar tal-aħbarijiet li jinkludu Times of Malta u Reuters żvelaw li l-kumpanija segreta bl-isem ta' Megbridge infetħet mill-familja ta' Cheng Chen. Dan iċ-Ċiniż kien il-moħħ wara d-deal tal-Wind Farms tal-Montenegro. Wind Farms li l-poplu Malti ħallas mal-10 miljun euro għal-jom kif ukoll mad-deal bejn il-BWSC u Shanghai Electric, deal li qed jiswa 20 ta' eluf ta' euro kuljum. Deals li kellhom il-barka tal-Gvern Laburista. Illum nafu ftit jewwis x'kien l-iskop tal-kumpanija Megbridge li rċevit miljun euro minnant Jorgen Fenech u li min-naħa tagħha allegatament kellha tgħaddi flus lill-kumpaniji Tilgate u Hernville ta' Keith Schembri u Conrad Mizzi. Iżda minkejja dak kollu li ħareġ sissa fil-medja, il-Gvern jibqa' determinat li dawn id-deals skandalużi iżommhom kif ikkonfermat il-Ministru Mirjam Dalli. Fil-fatt mistoqsija se jkun qed jagħmel issa l-Gvern Laburista fl-isfond ta' dan kollu, il-Ministru f'nifs wieħed qalet li tikkundanna lil min għamel użu ħażin mit-taxxi tal-poplu. Jiena u l-Gvern li jien nagħmel parti minnu fl-ebda ħin maħna ser niġġustifikaw lil min ikun għamel użu ħażin mit-taxxi tal-poplu. Imbagħad eżatt wara qalet li l-proġetti marbuta ma' dan is-serq huma distinti mir-reati marbuta intrinsikament magħhom. Tajjeb ukoll li nagħmlu differenza bejn min ikun ipprova jabbuża minn pożizzjoni u minn proġett nazzjonali. Li d-deal tal-Wind Farms tal-Montenegro kien wieħed dubjuż ilna nafuh u li d-deal ta' Shanghai kien mimli suspetti ilna nafuh ukoll. Madankollu l-Gvern Laburista mmexxi minn Robert Abela qed iżomm il-weda tal-kontinwazzjoni u qed jikkonferma li dak li approva l-predeċessur tiegħu Joseph Muscat se jibqa' jsostnih u wkoll